Min Kastilja l-Brussell, Glenn Mikallef għalaq 100 jum fil-kariga ta' Kummissarju Ewropew. Se nisma', niddiskuti u nimplementa b'impenn il-prijoritajiet komuni tagħna fl-oqsma li jien responsabbli minnhom bla ebda telf ta' żmien. Ma' TVM News fi Brussell, il-Kummissarju Mikallef stqar li sa mill-ewwel jum f'din il-kariga beda jwettaq ħidma intensiva fuq il-portafolli f'datlu l-President tal-Kummissjoni Ewropea, Ursula von der Leyen. Fl-ewwel 100 jum kellna qatt ta' avvenimenti li mbagħad kellek ovvjament il-bidla fuq il-livell personali li qatta ħafna iktar ħin hawnhekk ġewwa Brussell. Hawnhekk ir-ritmu huwa kemm xejn differenti, anke l-klima. U ddeskriva l-irwol tiegħu bħala privileġġ u responsabbiltà. U jien inġib miegħi esperjenza u anke perspettiva żagħżugħa fil-kulleġġ tal-kummissarji. Inħossni mill-quħ ħafna. Sissa l-biċċa l-kbira tal-ħidma saret maż-żgħażagħ. Implementajna fl-ewwel 100 ġurnata dik li qed insejħula bħala l-U-check li biha prattikament ħankunu qed niskrinjaw u naraw kull inizjattiva ġdida li nimplementaw bħala kummissjoni l-impatt tagħha fuq il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Fil-qasam tal-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet ġew indirizzat realtajiet ġodda tal-lum. Realtà pereżempju li għandek 5 jew 6 ġenerazzjonijiet qed jgħixu għall-ewwel darba flimkien f'soċjetà. Dwar il-qasam tal-kultura, l-Kummissarju Mikallef qal li fil-jiem li ġejjin se titnieda konsultazzjoni pubblika dwar l-intelligenza artifiċjali fost l-oħrajn, se tingħata priorità lil bullying online. Fl-ewwel 100 jum il-Kummissarju Mikallef kellu madwar 17-il żjara ta' xogħol, inkluż f'Napli, f'Chemnitz, il-Ġermanja u f'Nova Gorica, fi-Slovenja. Żaru koll Ukrajna darbtejn. A time which is obviously incredibly difficult for this country, which has now for 3 years been facing a very tough war. Tara, tfal mill-quta minn l-aggressjoni Russa, familji li jinaqdu fl-imkien jgħinu lil xulxin f'sitwazzjoni kemm xejn diffiċli. Staqsejna lill-Kummissarju Mikallef x'jaħseb bil-pjan ta' von der Leyen, Rearm, għad-difiża u s-sigurtà tal-Ewropa. Ir-realtà hi li għandek teddidiet ġodda, teddidiet bħal diżinformazzjoni li qed teffettwa r-riżultati elettorali. Mbagħad għandek ir-realtà oħra li llum qed ngħixu f'sitwazzjoni ta' gwerra fuq il-kontinent, aggressjoni li ma kienx provokata, aggressjoni illegali li tfisser li rridu nkunu preparati għal kwalunkwe eventwalità. Kurzità tal-aħħar, il-Kummissarju Mikallef baqa' jsegwi l-futbol lokali li hu tant tal-qalbu anke minn Brussell. It-tim favorit tiegħi St. Patrick's nieħu pjaċir insegwi l-andament tagħhom fil-kampjonat Malti. L-intervista sħiħa mal-Kummissarju Mikallef se tixxandar it-tnejn filgħodu fil-programm TVAM.